Għat-tielet sena ġie ppubblikat id-dokument Miżuri ta' Simplifikazzjoni 2016 li ta' rendikont tal-miżuri li ttieħdu mill-Ministeri kollha bilan li titnaqqas il-burokrazija. Dokument li jagħti spjegazzjoni tal-123 miżura li komplew jissimplifikaw is-servizzi governattivi. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar qal li minn wegħed elettorali saret evoluzzjoni sħiħa u għandna servizz pubbliku effiċjenti u aċċessibbli 24 siegħa kuljum. Fih innifsu huwa trasparenza u kontabilità. Fih innifsu huwa hekk għax effettivament meta inti qed tippubblika l-pjani li għandek u qed tkun sinċiru tajt isma' der nexxi li nagħmilha, di ma rnexxilix nagħmilha. Meta qed nitkellmu fuq 76% hemm ukoll persentaġġ ieħor li għadu għaddej li għadna ma rnexxilniex nagħmluh matul din is-sena. Ma jfissirx se nitfaħ fuq xkaffa, anzi se nkunu qed nibqgħu naħdmu fuq u anke s-sena d-dieħla nagħtu rendikont anke fuq dak li ma rnexxilniex nagħmlu din is-sena. Miżuri ewlenin li ġew implementati fl-2016 hemm it-tnaqqis ta' skareġġ għal persuni li jridu jiftħu negozju f'Malta permezz ta' reġistrazzjoni elettronika minn flok manwali. Bil-permess meħtieġa jinħarġu fit 3 ġimgħat flok f'xarejn kif kien isir qabel. Hemm ukoll it-tnedija ta' 21 mobile app ta' servizzi governattivi u aktar ċentri ta' servizz.gov li jservu ta' one-stop shop. Miżuri li huma fost 500 miżura ta' simplifikazzjoni li ġew implementati f'dawn it-3 snin. Il-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni Anthony Agius De Celis qal li uħud minn dawn il-miżuri frankaw 70% tal-ħin. Bil-Gvern huwa kommess li fil-waqt li jimplementa aktar miżuri jkompli tejjeb miżuri li diġà daħlu fis-seħħ. Kull miżura li daħlet fis-seħħ iċċekkjajna jekk hux veru daħlet fis-seħħ jew le, iċċekkjajna jekk din il-miżura biglitx dik il-miżura li kien hemm qabel u kemm ifrankat ħin u allura kemm ifrankat nies li jiġru minn naħa l-oħra u jistennew fil-kwijiet li llum il-ġurnata m'għadhomx jistgħu jagħmlu hekk. Iżda l-ħidma tal-Gvern ma tiqafx hawn, is-Segretarju Permanenti Ewlieni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar spjega l-pass li jmiss biex is-servizz pubbliku jkun aktar simplifikat. Imma li pereżempju jagħtu informazzjoni darba lill gvern dik tibqa' storjata u kull darba li jaċċessa il-servizzi tal-gvern l-informazzjoni tiegħu għalih innifsu titla mal-ewwel ma jkollokx għalfejn tibqa' tagħti l-informazzjoni kull darba. Biex nagħti eżempju l-indirizz tiegħek tagħtih darba u kull darba li tidħol biex timla formularju eċetera, l-indirizz jitla' awtomatikament dement li inti tdaħħal il-kod tiegħek. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Deborah Xkembri qalet li l-burokrazija żejda fis-servizzi tal-Gvern kienet iddejjaq lil ħafna nies u negozji. Spjegat kif minħabba burokrazija żejda fil-passat kien hemm fabbriki li minħabba l-permessi biex jiftħu f'pajjiżna iddejqu jistennew u fetħu l-fabbrika tagħhom f'pajjiżi oħra. Xkembri qalet li fl-Awtorità tal-Artijiet se jiġu implementati miżuri ġodda biex fil-waqt li nissimplifikaw u jkun hemm inqas dewmien fil-proċess, l-Awtorità toffri servizz aħjar u sempliċi lil pubbliku.